ħafna midbajja ta' ruħna sabiex nejxu għal dejjem safin. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu tkun ma'kom il-koll. Bdejna ġimgħa oħra iżjes. Il-ġimgħa li trid twassalna hekk biex niċċelebraw anke il-festa għażiża tal-Madonna tad-Duluri biex imbagħad nibdew il-ġimgħa imqazza bħatt il-pan. Huma jiem speċjali, forsi se ngħixuhom b'mod differenti. Ma jew ngħixuhom verament fl-ispirtu u fil-verità. U għalhekk nidħlu għal dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa billi nagħmlu eżami tal-kuxjenza tagħna u nitolbu maħfra lil Alla għal nuqqasijiet tagħna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nofru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għall-erwieħ ta' Luis Doris de Bono, George u Carmena Cilja. Nitolbu. U Alla bi grazzja tiegħek li ma bħala aħna nistanew b'kull barka. Għadina li nwarbu li moddi tagħna u nimbidlu fi bnedmin ġodda ħalli nitħejjew tajjeb għas-saltna glorjuża tas-sema. Bi bnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix wi saltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Daniel. F'dak iż-żmien ikkundannaw lil Susanna għal mewt. Imbagħad Susanna bajta kbira qalet: Alla ta' dejjem, int li tara kull ma huwa moħbi, li tkun taf kull ħaġa qabel ma sseħħ. Inti taf li dawn taw xhieda falsa kontra tiegħi. Ara, issa semmut u minn dan kollu fil-ħażen tagħhom qalgħu fuqi jiena m'għamilt xejn. U Alla sema it-talba tagħha. U huma u sejrin bija għal mewt, Alla qajjem l-Ispirtu Qaddis ta' daqsxejn ta' żagħżugħ jismu Daniel. U dan qabad jgħajjad u jgħid: Jien m'għandix ħtija tad-demm ta' din il-mara. In-nies kollha daru jħarsu lejh, dan x'diskorsu tiegħek qalulu. U ħareġ f'nofshom u qal: Nies ta' Iżrael, daqshekk intom boloħ tikkundannaw waħda minn ulied Iżrael bla ma tqisu xejn u bla ma tfittxu li tarfu is-sewwa. Erġgħu lura fejn isir il-ħaq, għax dawn taw xhieda falsa. Minnu fih kulħadd reġa' lura u l-anzjani qalu lil Daniel: Ejja oqgħod f'ofsna u wejdilna li għandek tgħid la darba Alla tak il-ġieħ ta' anzjan. Daniel qalilhom: Ifirduhom u beduhom minn xulxin ħalli narbilhom jien. U firduhom minn xulxin. Daniel sejjaħ wieħed minnhom u qallu: Int li xjeħt fi ħżunitek sa fl-aħħar dnubietek tal-imoddi jlaħquk u dawk id-dnubiet li għamilt meta kont taqta' sentenzi inġusti, meta kont tikkundanna nies bl-ħtija u taħsles lil ħatja. Meta il-mulej qal: La toqtolx
lil minu blaħtija u l-bniedem sewwa. Issa għejdli ftit, jekk tassew rajta, x'siġra kienet dik li qbadthom taħta fl-imkien? U hu qallu, taħt is-siġra tad-deru. Qallu Daniel, sewwa, b'din il-gidba tiegħek ġibt il-ħsara fuq rasek stess, għax l-anġlu ta' Alla diġà għandu l-ordni mingħand Alla biex jiġi u jaqsmek min nofs. Imbagħad lil dan warbu u ordna li jġibulu lill-ieħor u qallu, ja nisel il-Kananin u mhux mill-Lut. Il-ġmiela għamiek u l-passjoni ħassritlek qalbek. Hekk kontu ġibu ruħkom mal-bniet ta' Iżrael u huma kienu jibżgħu minnkom u joqogħdu għalikom. Iżda waħda minnu li Ġuda ma qadietx għal ħżunietkom. Għejdli mela, x'siġra kienet dik li qbadthom taħta fl-imkien? U hu wieġeb, taħt is-siġra tal-ballut. Qallu Daniel, sewwa, intu koll b'din il-gidba tiegħek ġibt il-ħsara fuq rasek stess. Hemm l-anġlu ta' Alla diġà qiegħed jistenna bix-xapla vidu biex iħarxnek minn nofsok. Ħalli bekk jeqritkom it-tnejn. Imbagħad il-ġemma kollha għajtet bleħen wieħed u bierku lil Alla li jsalva lil min jittama fih. U l-koll daru għaż-żewġ tixjuħ għax bi klihom stess ikkondannaw lilhom infushom biex xhieda falsa li taw u għamlulhom bħalma huma bil-ħażen ta' moħħhom ridu jagħmlu lil ħaddieħor. U hekk imxew fuq il-liġi ta' Musè u qatluhom. Dakinhar demm innoċenti kien salvat. Il-kelma tal-mulej. Nwieġbu flimkien bil-kelmiet tas-Salm 22, ma nibżax mill-ħsara mulej għax inti miegħi. Ma nibżax mill-ħsara mulej għax inti miegħi. Il-mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. F'merat kollhom ħdura jqedni, ħdejn l-ilma fejn nistrieħ jieħodni u irejjaqni. Ma nibżax mill-ħsara mulej għax inti miegħi. Imexxini fi triq tas-sewwa minħabba l-isem tiegħu. Imqar jekk nimxi fwiet mudlam, ma nibżax mill-ħsara għax inti miegħi. Il-ħatar tiegħek u l-għaslux tiegħek huma iwensuni. Ma nibżax mill-ħsara mulej għax inti miegħi. Int ħejji mejda għalija quddiem l-edewwa tiegħi. Biż-żejt idlik li rasi u l-kalċi tiegħi tfawwarli. Ma nibżax bil-ħsara mulej għax inti miegħi. Miegħi iva jimxu t-tiba u l-ħnina il-jiem kollha ta' ħajti u nammar f'dar il-mulej sakemm indum ħaj. Ma nibżax mill-ħsara mulej għax inti miegħi. Gloria u tifħir lilek Kristu, gloria u tifħir lilek Kristu. Jiena ma nitaxxaqx b'mewt il-midneb jgħid il-mulej, imma billi reġġa' lura tiegħu minn triqtu u jgħix. Gloria u tifħir lilek Kristu. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu telaq lejn il-għolja taż-żebbuġ. Imma l-għada qabel is-sebħ reġa' mar fit-tempju u l-poplu kollu ġie ħdejh u hu qagħad bil-qiegħda u jgħallimhom. Imbagħad il-kittieba u l-Fariżej ħadulu qudiemu waħda mara li kienet inqabdet f'adulterju. Huma qegħduha fin-nofs u qalulu, Mgħallem, din il-mara inqabdet fil-fatt fl-adulterju. Issa fil-liġi tagħna
Mose ordnalna biex nisa bħal dawn inħaġruhom. Int imma xi tgħid. Dan qalulu biex iġarbuh ħalli jkollhom fuq iex jixluh. Imma Ġesu baxxa lejn l-art u beda jikteb sebgħu fit-trapp. Billi dawk baqgħu jistaqsuh qam dritt u qalilhom. Minu foskom li jew bla dnub jitfa'u l-ewwel ġebla. U reġa' baxxa jikteb fit-trapp. Kif semgħuh jeħdan qabdu u telqu wieħed wara l-ieħor. Ibda mixjuh. U Ġesu baqa' waħdu mal-mara wieqfa fin-nofs. Qam dritt u qalilha dawk fejnhom mara. Ħadd minnhom ma kkundannak. Ħadd, Sinjur, qaltlu. Qalilha Ġesu, mela anqas jien ma nikkundannak. Mur, u millum il-qudiem tidniebx iżjed. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Kil-qari tal-lum iżjes u qari li jiftħilna tassew qalbna għal ħniena ta' Ġesu. Ekk jew nagħmlu tagħna it-talba li għamlet Susanna. Alla ta' dejjem, inti tara kull ma huwa moħbi. Int tkun taf b'kull ħaġa qabel ma sseħħ. Iveżies, Alla jaqra il-qlub, dak li hemm f'kull qalb ta' kull wieħed u waħda minna. Alla jqum dritt qudiemna kif rajna fil-Vanġelu mhux biex jikkundannana, iżda biex jagħtina l-maħfra ta' ħtijietna. Għaliex Alla hu s-Salvatur. Ejjew nitolbu għalhekk b'dawn il-ħsibijiet f'moħħna. Nitolbu għall-Knisja biex tkompli tkun il-mezz effikaċi biex il-maħfra u l-imħabba ta' Alla tasal fil-qalb ta' kull bniedem. Nitolbu għal dawk kollha ħnutna li żbaljaw qegħdin fil-faċilità ta' Kordin. Hekk ħalli dan iż-żmien għalihom ma jarawx sempliċement qisu żmien ta' kastik, imma żmien fejn jitnatfu u jerġgħu iqumu għal ħajja ġdida. Nitolbu għal dawk kollha li qegħdin iħossuhom abbandonati biex il-mulej jipprovdilhom persuni li jgħinuhom u li jisimgħuhom. Nitolbu mulej biex minn dan is-santwarju ta' Omna Marija tkompli tbierek il-familji tagħna u l-dawk fost ħutna li qegħdin jaħdmu biex jeqirdu u jżommu l-bogħod minna minn djarna din il-marda. Nitolbu. Fiskiet inresqu it-talbiet tagħna. Il-qamulej dawn it-talbiet tagħna aħna nresquhom lilek għax inti ir-raj it-tajjeb tagħna kompli mexxina u oħroġna minn didlamijiet inti tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-jubitek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek, frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-jubitek tajtna l-imbit li qegħdin nofrulek, frott id-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ.
jitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Għatina nitolbuk mulej li aħna u niċċelebraw il-misteri qaddisa tiegħek nofrulek bil-ferħ ir-ruħ tagħna imnatfa mit-takkis ta' ġisimna bi Kristu Siedna. Il-mulej ma'kom nerfgħu lubna il-fuq niżżuħajr lil-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq mulej Missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Għax bil-passjoni ta' ibnek li salvatna, il-bnedmin kollha għarfu jħossu li għandhom jistqarru il-kobor tiegħek, meta bil-qawwa tal-għaġeb tas-salib sar ħaq mid-dinja u feġġet is-seta ta' Kristu imsallab. Għalhekk mulej aħna wkoll mal-anġli qaddisin kollha tiegħek infaħruk u intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek u sanna fl-ola ta' smewwiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej u sanna fil-oli ta' smewwiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija, qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Siedna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal ħobs, raddi l-ħajr qasam tal id-dixxiepli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħa l-kalċi reġa' raddi l-ħajr tal id-dixxiepli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejд li jibqa' l dejjem. Id-demm li jixxirrita għalikom huwa l-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, salvana int u salvatur tad-dinja, għax bis-salib u l-qawmin tiegħek inti fdejtna. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċej tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Mitċo kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Mario u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni mqazza Alla Marija, ma' San Giuseppe, l-Apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu
kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Jew fiduċja aħna wkoll nerfu għajnejna lejn il-missier u ngħidulu: Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritient kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dunubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem, natikom isliem tiegħi la tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija isliem u laqda li jien trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħen għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħen għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi id-dnubiet tad-dinja, ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jisħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżda jgħid kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Arbqina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok biex tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nittama fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Amen. Ejjew noqogħdu ftit mumenti fiskiet u nożżu il-preżenza ta' Ġesu li qiegħed magħna, li qiegħed fil-familji tagħna. Ma ninsewx il-kelmiet tiegħu fejn hemm 2 jew 3 miġbura f'ismi, hemm jien qiegħed f'nofskom.
nitolbu. Is-sagramenti tiegħek mulej imlewna bil-barka u l-qawwa. Għamel li bijom ninħelsu dejjem mill-ġibdiet ħżina tagħna u nimxu wara Kristu biex nersqu lejk bil-ħeffa. Bi Kristu siedna. Niselmu issa lill-Umna Marija, slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbien, issa fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbien, issa fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbien, issa fis-sija tal-mewtana Amen. Madonna Tapino, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Nejxu fil-paċi ta' Kristu.